Fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet ir-rata ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna komplet tirranka. Bżieda ta' 4% ġid nazzjonali laħaq l-ogħla rata osservata mill-bidu ta' din l-amministrazzjoni. B'din l-aħħar statistika tal-NSO kien ikkonfermat li fl-2014 it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna ammonta għal 3.5%, tkabbir akbar minn dak previst mill-Kummissjoni Ewropea, mill-Fond Monetarju Internazzjonali u mill-Fitch Ratings. Din hija rata iktar għolja wkoll minn dik imbassra mill-Bank Ċentrali u l-Ministeru tal-Finanzi. It-tkabbir ta' 3.5% tal-prodott domestiku gross ifisser li s-sena l-oħra il-ġid nazzjonali żdied bi 390 miljun euro, jiġifieri 21% iktar milli żdied fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Il-Gvern laqa din l-aħħar konferma tal-andament pożittiv tal-ekonomija. Fi stqarrija qal li l-istatistiċi jgidbu l-impressjoni li qed tipprova tagħti l-oppożizzjoni li tkabbir ekonomiku f'pajjiżna ġej minn spiża ogħla tal-Gvern. Dan hekk kif l-istatistika turi li din baqgħet stabbli fil-perjodu bejn l-2012 u l-2014. Minflok, għal il-Gvern, l-investiment f'pajjiżna żdied biljun u nofs euro meta mqabbel mal-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti, għalkemm intqal li għad fadal xi jsir biex pajjiżna jilħaq il-potenzjal sħiħ tiegħu.